16 il-laqda volontarja li jaħdmu fil-qasam tal-ħarsin tal-annimali ingħataw aktar minn 116,000 euro bilan li jkompli jitjieb il-ħarsin tal-annimali f'pajjiżna. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru responsabbli mid-drittijiet tal-annimali Anton Refalo flimkien mas segretarju parlamentari għad-drittijiet tal-annimali Alicia Buġeja Sajd. Għal sen oħra, id-Direttorat tal-ħarsin tal-annimali reġa' nieda din l-iskema finanzjarja sabiex ikun ta' għajnuna għal dawk illi b'tant dedikazzjoni jieħdu ħsieb annimali abbandonati u li jsibu refuġju f'diversi organizzazzjonijiet u santwarji. Il-Ministru Refalo saħaq li lan wara din l-inizjattiva u li jingħata appoġġ lejn dawn l-organizzazzjonijiet biex iwettqu proġetti li għandhom il-potenzjal li jipprovdu ħajja xierqa għall-annimali. Il-Gvern qed jaħdem kontinwament sabiex dawn l-annimali jingħataw l-attenzjoni u l-kura illi jeħtieġu. Is-Segretarju Parlamentari Buġeja Sajd min-naħa tagħha qalet li apparti l-għajnuna finanzjarja kif ukoll dik loġistika li jiġu provduti ta' kuljum, il-Gvern qed jaħdem bla waqfien biex jassigura dialogu kontinwu bejn l-aġenziji u l-għaqdiet non-governattivi differenti li jaħdmu f'dan il-qasam kif ukoll mal-poplu in ġenerali.